Il-kandidati għall-elezzjoni tal-ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija u Chris Said huma iż-żewġ kandidati li ġabu l-akbar ammont ta' voti fl-ewwel fażi li saret is-Sibt. Adrien Delija bl-akbar ammont ta' voti tal-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista kiseb 616 il-vot fil-waqt li Chris Said kiseb 425 vot. Ir-riżultat uffiċjali tħabbar minn Joe Borg, il-kap tal-Kummissjoni Elettorali l-bieraħ ftit wara l-11 ta' filgħaxija. Ir-riżultat uffiċjali ta' din l-elezzjoni, ta' din l-ewwel fażi tal-elezzjoni u voti invalidi 6, Adrien Delija ġab 616 il-vot, Elix Perici Calazzone ġab 296 vot, Frank Portelli ġab 11 il-vot, u Chris Said ġab 425 vot. Dan ir-riżultati fisser li mhux se tkun meħtieġa votazzjoni oħra l-ħadd u żewġ kandidati li għandhom jikkontestaw l-elezzjoni għal ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista bil-vot tat-tesserati huma Adrien Delija u Chris Said. Din l-elezzjoni se ssir fis-16 ta' Settembru. Għal votazzjoni tas-Sibt kien hemm eleġibbli 1365 kunsillier, kien hemm 128 vot li nxteħtu s-Sibt tal-ġimgħa l-oħra peress li ma kienx possibbli għalihom li jivvutaw il-bieraħ. Fl-elezzjoni tal-bieraħ intefgħu 1226 vot bil-kunsillieri f'Għawdex jivvutaw kollha fil-waqt li kien hemm 13 biss f'Malta li ġabru d-dokument tal-vot u ma vvutawx.